Il-mudell ekonomiku li kien tfassal taħt it-tmexxija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat għadu jħalli l-impatt tiegħu b'diversi problemi li huma evidenti sal-lum il-ġurnata. Mudell li wassal biex il-popolazzjoni ta' pajjiżna tiżdied b'mod sostanzjali li ma' żieda issa qed ħassef ferm lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li dan l-aħħar wissa li jekk dan il-mudell ekonomiku mhux se jinbidel qed nissograw li sas-sena 2040 il-popolazzjoni ta' pajjiżna tilħaq 800,000 persuna. Għalkemm Joseph Muscat iddefenda l-mudell ekonomiku li kien wellet huwa stess meta kien fit-tmexxija ta' pajjiżna, l-istess Joseph Muscat spiċċa jammetti li dan il-mudell wassal ukoll għan numru ta' sfidi fosthom fil-qasam ambjentali. Ma jfissirx m'hawnx challenges, il-challenge ambjentali huwa wieħed minnhom ma' soluzzjoni mhijiex illi wieħed iżomm lura it-tkabbir ekonomiku. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk allura l-gvern għandu xi biddel dan il-mudell ekonomiku, l-eks Prim Ministru qal il-ġurnalisti li għandhom jistaqsu lil Robert Abela fejn b'mod evidenti spiċċa farfar minn fuq u dawn il-problemi kollha. Dak li tistaqsi l-gvern, tistaqsejtni għal-fema tiegħi u ma jidhirlix id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru hemmhekk, ma jien qedlek il-fema tiegħi. Marija Francaranza, Annet News.